Winston kien kelb abbandonat. Għal dawn l-aħħar 3 snin kien qed jinżamm id-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali. Meta 3 snin ilu kien instab abbandonat, Winston kien ma jiflaħx, marit u bil-ġuħ. Imma llum reġa' rkupra saħħtu. U mhux talli hekk, talli fil-jiem li għaddew waslet l-aħbar li Winston se jiġi adottat minn familja fl-Ingilterra. Fl-Ammiri iltqajna ma' Marija D'Amato, volontira li tagħmel ħafna xogħol mal-annimali. Jien għamilt filmat tiegħu biex nappella biex insiblu home. Kien hemm ħafna views u shares u kien hemm din il-familja partikolari mill-Ingilterra li batitli u li tixtieq tadottaħ. Saru l-preparamenti se jitlaq fl-8 ta' Jannar, ħalsu għalih, ħalsulu kollox ġifiri l-flights u treatment u l-dokumenti kollox u fl-aħħar jimur sib il-ħajja tiegħu hemmhekk. Bħal Winston hemm klieb oħrajn li jinġabru mill-animal welfare għax ikunu abbandonati. Dam daqshekk hawn għax illum il-ġurnata n-nies iktar ifittxu klieb żgħar jew ta' ċerta razza. U forsi Winston ma kienx xi kelb minn dawk li ngħidulu aħna fluffy li iktar li jfittxu n-nies. Iżda għandu qalb bħal kulħadd hux, bħal kull kelb. Waqt li konna l-Ammiri, iltqajna wkoll ma' Graziella, li filgħodu stess kienet għadha kif adottat lil Lily, kelba ta' 2 snin, li wkoll kienet abbandonata. Għal Graziella din se tkun it-tielet kelba tagħha. Kollha ħli ma stajx niddeċiedi għall-bidu. Imbagħad rajt ildi l-iktar waħda kwieta, l-iktar waħda li kienet waħedha fir-qiegħa u x'naf jien u ħadd lilha. Kull sena, id-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali jirċievi mal-5,000 telefonata b'rapporti dwar moħqrija u abbandun ta' annimali. Wara li jingħataw it-trattament, l-annimali jitniżlu biex jinżammu għand l-animal welfare. Id-direttur tad-Dipartiment Noel Montebello għalilna lin-nies idealment jaddottaw flok jixtru. Fuq kollox, meta wieħed jaddotta flok jixtri, ikun qed jagħmel spazju għal annimali li sfortunatament jiġu abbandonati fit-toroq. Id-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali għandu servizz ta' salvataġġ tal-annimali 24 siegħa kuljum.